Min kajja l-izviluppi li saru fil-sigurta fit-toroq u fil-karotzi taħna, u mill-accessori kruċjali li li tintuza bobligu, il jibqa l xuhut ma jittihħġ bil-serjeta, anke dan kapaċi salva l-ħajat dak li jkun. Dan anke is il-seatbelt, kif nafu għallum, id-daħlet fil-suq ma 60 senilu mill kumpanija Volvo, u sussegwentement bdiet tintuza minn kull-manifatturu tar-vetturi ftit wara sa s saret obligatorja prattikament fid dinja kolla ma'ijus l-ammont ta' snin mit-twelit tagħha u l benefiċċji kollha li jelbu l-iżvantaġġi jew riperkussjonijiet, jekk ma tkunx libes waħda, l-ammont ta' ksur tal-liġi f'dan ir-rigward għadu sostanzjali. Kull sena, anke f'pajjiżna, jiġu rapportati ammont konsidorevoli ta' kontravenzjonijiet li huma relatati speċifikament ma' dan l-aġir ir irresponsabbli. Kien fl-10 ta' tal-1962, meta fl-Istati Uniti ġi reġistrat diżin ġdid tas-seatbelt magħruf bħala l-V-Type 3 safety belt tal-karozzi mill-Engineer Zvedis Nils Bolin. Sa dak iż is-seedbelt kienet tradizzjonalment 2 point seedbelt li, f'aċċidenti seri, kienet tikkawża danni intern ikbar fl istonku tal-persuna li setgħu jirriżultaw anke fatali. L-innovazzjoni ta' Bolin li sallum baqgħet bl-istess kunċett, dan kollu evitatu u l-persuna ma sofri l-ebda ġrieħi li jistgħu wkoll poġġu l ta' friskju. L-użu mandatorju tas seedbelt kien daħal fis-seħ l-ewwel fir-Renju Unit 1983 Fl-Istati Uniti, il Mandatorja għall użu ta' Seedbelt bdiet sena wara l ewwel fl-istat ta' New York. F'Malta, il liġi għall biss Mandatorju tas Seedbelt ma' daħliċ qabel l-2003. f skont l statistika statistika pubblika ta' ftit ta' snin ilu, jirriżulta li l-atta kontravenzjonijiet relatati man-nuqqas ta' użu ta' Seedbelt kien l aħħar għal-medja ta' 445 multa fix-xar. Dan anke jekk spiss siru appelli u kampanji nazzjonali biex tiġi protetta l-ħajja u għat t s s